Għax ħajja kelmet Alla u attiva u misnuna iżjed minn kwalunkwe sejf b'żewġ tixfar u tippenetra sad-diviżjoni tar-ruħ tal-ispirtu, tal-ġogi kif ukoll tal-mudullun u kapaċi tiġġudika l-ħsibijiet u l-intenzjonijiet tal-qalb. U m'hemmx ħlieqa li mhix manifestata qudiemu, imma kollox huwa espost u mberraħ għal għajnejh li lilu aħna għad irridu nagħtu kont. Mela, billi għandna sommu saċerdot kbir li għadda mismewwiet Ġesu bin Alla, ħanżommu ferma l-isqarrija għax m'għandniex sommu saċerdot li mhux kapaċi jissimpatizza mad-djufijietna, imma wieħed li bħalna jġarrab f'kollox, frattant mingħajr dnub. Ħanersqu mela bil-konfidenza li tron tal-grazzja sabiex nirċievu ħniena u nsibu grazzja għas-sukkors jew għall-għajnuna tagħna fi żmien opportun. L-għawa tafu daqsi li Alla fl-imħabba tiegħu jkompli jikkonfrontana minn ġurnata l-oħra, jkompli issaddaq fina l-imħabba tiegħu, speċjalment billi iġielna nikkonsidraw kelmtu illi tagħmel id-differenza bejn infern u ġenna. U l-awtur lill-Ebrej jisu qed ikellem lilna għaliex il-problemi li kienu fost il-kongregazzjoni li kiteb l-ewwel darba din l-ittra lilhom hija qisha aħna bil-djufijiet kollha tagħna, bil-ostakli, bid-dubji kollha tagħna. U l-awtur ħaseb li ipoġġu qudiemna l-glorja ta' Kristu l-eċċellenza tiegħu bħala Salvatur adekwat, bħala wkoll b'mod speċjali il-sommu saċerdot tagħna u ċoe il-medjatur dak illi bih u bis-saħħa tiegħu, bil-medjazzjoni tiegħu nkunu kapaċi nersqu li Alla bil-konfidenza, biċ-ċertezza illi aħna nkunu minn qwejn qudiemu. Għax huwa sommu saċerdot maħtur jew appuntat minn Alla nnifsu. Sa fil-bidu tal-kapitlu 4, jekk tiftakru sewwa, l-awtur jaqbad din l-idea ta' mistrieħ, u ċo is-salvazzjoni tagħna. Qed jiddeskrivija bħala mistrieħ. Fakkarna kif Alla fil-ħolqien wara li ħalaq kollox fis-seba' jum strieħ, imbagħad ukoll meta għaddew ħafna sekli tajjeb u l-ġrajja il-ħidma talla fuq l-art waslet dak il-punt fejn il-poplu tiegħu ħareġ mill-Eġittu taħt it-tmexxija ta' Mosè u taħt il-tmexxija ta' Ġoswe mbagħad daħlu fl-art imwiegħda fejn Alla wedhom il-mistrieħ. Jekk huma jibqgħu fil-patt tiegħu tajjeb kienu ħajgawdu tranquillità ħarsien mill-edewa tagħhom, jieklu mill-prodotti tal-art, art fertili u Alla jagħtihom il-mistrieħ. Frattant, u infatti il-Bibja tgħid li Alla serraħhom mill-edewa kollha tagħhom. Però Alla kellu xi ħaġa aħjar minn hekk. Aħjar milli aħna nkunu mistrieħa, komdi, ixxamplati f'din il-ħajja f'dan l-erba' tiem li qegħdin hawnhekk fuq wiċċ l-art, Alla għandu jerġa' mistrieħ ħafna aħjar, ħafna aktar superjuri u ċoe il-mistrieħ ta' ruħna permezz ta' Ġesu Kristu. U allura David ukoll f'wieħed mis-salmi tiegħu isemmi dwar il-mistrieħ talla. U l-awtur lill-Lut jgħid li qed taraw li la darba Ġoswe ma serraħhomx, tajjeb, u David qed jerġa' jitkellem dwar il-mistrieħ talla, allura fadal mistrieħ għal poplu talla. Baqa l-mistrieħ tas-sib tal-poplu talla. Għax ma daħalx, għax min daħal fil-mistrieħ talla strieħ u wkoll mix-xogħol tiegħu, bħalma strieħ Alla minn tiegħu. U s-serħan tagħna sibnieh fil-li aħna għarafna fi Kristu. Dak illi ġar it-tabija, il-pis taħtijietna sa fuq is-salib. U hemmhekk allura il-liberana mill-ħtija, il-liberana mill-kundanna, il-ġustifikana, daħħalna fil-preżenza tagħna, daħħalna fis-saltna tiegħu. U allura dan huwa il-mistrieħ li Alla għandu preparat għalina u li til-bnedmin. Allura l-awtur jikkonkludi li ħanaħdmu mela, ġifieri ħanirsistu
ħa ma nkunux għażanin biex nitlu f'dak il-mistrieħ biex ħadd ma jaqa' fuq l-istess eżempju ta' diżubbidjenza. Ġifieri l-awtur huwa konċernat u ankwetat illi fost il-kongregazzjoni tiegħu ikun hemm xi wħud u hu kien qed jissuspettaw bir-raġun li dan jeżistu. Dan nies illi fil-waqt li qegħdin jidentifikaw ruhom mal-bqija tal-poplu talla u forsi wkoll jgħidu li huma Kristjani, attwalment għadhom ma daħlux fil-mistrieħ talla. Għadhom mhumiex qegħdin igawdu il-mistrieħ tal-maħfra tad-dubiet. Anke dak iż-żmien ġifieri kien hemm din ir-realtà. Hemm Kristjan ġenwin u Kristjan nominali. Kristjan tal-isem. Kristjan illi l-qalb tiegħu għadha mhijiex imġedda mill-Ispiritu Santu. Illi mhux vera nidem għalkemm forsi juri ċertu kambjamenti, ċertu bidliet fil-ħajja tiegħu, però ikun għadu fil-mor tad-dnub. U allura l-awtur se jkompli l-argument tiegħu għax ħajja hija kelma Alla. Il-fatt li Alla kellimna fil-passat b'David, b'Mosè, il-kelma tiegħu li qatt ma teqdim, qatt ma tiġi irrelevanti. Tajjeb, għaliex il-kelma Alla tibqa' dejjem u mulej, jgħidu s-salmista, kelmtek hija stabbilita fis-smewwiet. Il-gazzetta li ħarġet dalgħodu għadha ma tinqarax 99%. Illum hija friska daqs ħassa għax tirrapporta l-ġrajiet tal-lum jew tal-bieraħ, tajjeb imma għadha tiġi imwarba. Eventualment tittieħed fl-arkivi. Il-kelma Alla mhix hekk, il-kelma Alla hija pertinenti għalina għas-sitwazzjoni tagħna llum. Illum. Bħalma Ġesu qal lill-Fariżej, lill-Sadduċej, illi ma kinux jemmnu fil-qawmien dawn. U qalilhom ma qrajtux għalilkom Alla fil-pass meta Mosè tkellem Alla li derlu fis-siġra tal-Olli taqbad. Nota kif tkellem Ġesu, kif kellimkom Alla. U ċoħe jien allura noħodha illi meta qed naqra ktieb tal-Esodu, ktieb antikissimu, Alla qed jindirizzani. U l-istess ħaġa bda littra lill-Ebrej, hija miktuba għalina. Orajt maħniex Lut, però għandna ħabta impatu mill-istess ġufijiet bħalhom. Allura l-awtur issa irid iġibna wiċċ imwiċċ mal-kelma Alla. Għall-Lut, infatti il-kelma kienet qawwija u effettiva. Meta jien, pereżempju anke aħna l-Maltin ngħidu tajtek kelma. Mela l-irġulija tiegħi u l-integrità tiegħi hija marbuta ma' dik il-kelma. Vera? Jew dak raġel ta' kelmtu. Jew qis ma tiksirx kelmtek. Il-kelma hija qawwija għax turi minn aħna. U l-awtur qed jgħidilna illi ħajja hija kelma Alla u qawwija. U ta' bilħaq dana mu qed jgħid xejn ġdid għaliex anke il-profeta Eżajja Alla jitkellem b'fommu u jgħid għax bħalma tinżel ix-xita u s-silġ mis-sema u ma jerġgħux lura minn ġew iżda isaqqu l-art u iġeluha tnibbet u tarmi u tagħti ż-żerrija lill-mijiżra u ħobs il-mijiekol. Hekk tkun kelmti li toħroġ minn fommi. Hija effettiva. Tipproduċi r-riżultati mixtieqa. Hekk tkun kelmti li toħroġ minn fommi, ma terġax lura vojta. Iżda tagħmel dak li joġobni u jkollha r-risq f'dak li batta. Alla indirizzana, Alla kellimna aħsbu ftit dwar din l-aħwa. Meta Alla il-ħallieq tas-sema u l-art, Alla li huwa suffiċenti fih innifsu irid iddetermina illi jirbaħna għalih innifsu. Din hija l-imħabba tiegħu. Imma rridu nirrispondu. Irridu nitqanqlu fir-ruħ tagħna. Ma nistgħux ninjoraw il-kelma Alla kif l-awtur Lut kien qiegħed jara li xi wħud kien qegħdin jinjoraw il-kelma Alla, kienu qegħdin jitraskurawha, kienu qegħdin iwarbuha. Kienu ħsiebhom illi jerġgħu morru lura għaċ-ċerimonji u r-ritwal tat-tempju u l-ħafna
parifernalja tal-reliġjon ludija. U li tifakkarhom li issa fi Kristu għandna inkontru, għandna laqa diretta ma' Alla. Ġesu nnifsu infatti il-Bibja tiddeskrivi bħala logos tal-Alla. Il-kelma tal-Alla. Alla kixef li nnifsu, Alla resaq lejna bil-logos tiegħu. Urina minnu fibnu Ġesu Kristu. Bħalma jien qed inkellimkom u l-ħsibijiet ta' moħħi qed ngħaddihomkom bil-diskors, hekk Alla bil-kelma tiegħu jindirizzana u jrid rispons minn għandna. Mela kelma li waslitilna u l-koll kemm aħna ilna xhur u ħafna minna snin familjari mal-Iskrittura mqazza. Familjari, nafu x'fija. Alla iridna illi ma ninjorawiex, għax il-kelma tiegħu hija ħajja, hija wkoll attiva. Letteratura oħra kif għadna tiskadi, kodba kemm jiġu stampati kodba bl-eluf, anke f'Malta kull sena. U kemm jeqraw u kemm jibqgħu ftit li xejn. Hawnhekk għandna ktieb miktub mill-antikità u għadu bestseller, ħanajdu hekk. Ċertament huwa il-tip l-aktar li huwa mifrux mad-dinja kollha tul is-sekli. Kelma ħajja, kelma li dawk kollha jirrispondu għalija jafu kemm hija effettiva. Appena niftu qalbna għalija, il-kelma ta' Alla narfuha bħala attiva, effettiva, operattiva. Fejn hi meħuda bis-serjetà li jixtaqilha hemmhekk iġġib kambjamenti tremendi, kambjamenti kbar, bidliet morali. Il-vizzijiet jinqataw, il-virtujiet jibdew jiġu kultivati, il-fema tagħna dwar Alla tiġi radikalment riformata għaliex nibdew narfu lil Alla f'kelmtu. Mhux bl-immaġinazzjoni tagħna, mhux kif jidrilna aħna li huwa Alla, imma kif inhu tassew, kif wera li hu nnifsu, kif irrivela li hu nnifsu permezz tal-profeti, ma speċjalment imbagħad permezz ta' ibnu Ġesu Kristu nnifsu. Il-kelma tal-li wkoll penetranti, tidħol mhux sempliċement taħbat magħna imma hija penetranti. Jekk għall-argument fil-każ għall-argument tajt ma tantx ġabet bidla fija il-kelma tal-Alla. Ta' min taħsbu li għartija? Meta Ġeremija jgħid li kelmti mhix bħal martell li jkisser il-blat, ifarrak il-blat. Il-kelma ta' Alla hija penetranti, tiskrutinizza x-xewqat, l-intenzjonijiet ġewwiena. Alla jara aktar mill-atti tagħna, mill-imġiba esterna tagħna. Aħna naraw xulxin x'qegħdin nagħmlu, tajjeb, qed isewwi karozza, qed isajjar il-balbuljata, għandna l-attivijiet, u qegħdin naraw esternament x'qegħdin nagħmlu. Ma Alla bil-kelma tiegħu jinfet jippenetra sa fil-ġewwieni, sa fir-ruħ tagħna, l-ispirtu tagħna. Il-kelma, il-ħajja tagħna intellettwalment, emozzjonalment tinkixef quddiem Alla. M'hemmx hemm moħħbi quddiemu. Vers 12 jgħidilna il-kelma tiegħu hija ħajja u attiva u misnuna iżjed minn kwalunkwe sejf b'żewġ tixfar. Hija kelma li taqtak tippenetra sad-diviżjoni tar-ruħ u tal-ispirtu. Il-kelma tal-Alla wkoll tiġġudikana. Tiġġudixi bluha x'ġenn meta jiena nissogra jew kwalunkwe bniedem jissogra jagħtawek hawn żball fil-Bibja. L-iżball qiegħed f'moħħok. Il-Bibja ħarġet minn fuq Alla. Hija mnebħa minnu. U Alla preserva bla żball matul iż-żminijiet. Għandna kelma ċerta minn għandu. Hija aktar ċerta minn kwalunkwe esperjenza tremenda kemm tremenda, sabiħa kemm sabiħa li sta jkollna. Pietru ma kienx fuq il-muntanja ta' trasfigurazzjoni u ra il-Ġesu trasfigurat quddiem qed jitkellem ma' Mosè u ma' Elija, x'esperjenza isbaħ. U aktar qawwija minn hekk. Meta Pietru rifletta fuq dik l-esperjenza tiegħu,
meta kien fuq il-muntanja u semma l-leħen talla dan u ibn il-maħbub bisimgħu lilu. Meta rifletta fuq hekk Pietru fit-tieni ittra tiegħu jgħid imma għandna aktar ċerta il-kelma profetika. Għandna aktar ċerta il-kelma profetika. Għax jien issa ngħaddim l-esperjenza. Vera jew le? U ma nkunx naf din l-esperjenza hija mmotija lili minn Alla, jew forsi biex ix-xitan ibedni minnu. Jew forsi jien ivvintajta din l-esperjenza. Min għalija mort il-ġenna u rġajt ġejt jew naf ħafna stejjer fantastiċi u minn dan. Però jekk rridu li nkollna saqajna fuq is-sod u nibnew stabbli il-kelma ta' Alla. Illi wkoll tiġġudikana inkwantu l-ġenwinità jew il-falsità tal-fidi tagħna, tikxifna. Hija xi ħaġa ovvja li hemm fidi li ma ssalvax, vera, għax hija fidi arida, fidi sterili, fidi li ma tipproduċix frott, fidi li mhijiex qed tħares lejn Ġesu u lejh waħdu. Imma wkoll hemm fidi li salva. Fidi li hija strumentali biex Alla jaqadna jġibna f'unità ma' ibnu Ġesu Kristu, is-sors ta' ħajjitna. Bħalma il-frijaj ma' qudiem mad-dilja, vera? Hemmhekk dik hija l-fidi li tabilha s-salva. Għalhekk Ġesu fit-tmiem il-ministeru tiegħu, fi-Ġwanni 12 vers 47. Jikkonkludi il-ministeru tiegħu qabel ma ġabar l-apostli fil-ċenaklu lejliet il-passjoni tiegħu. Fi-Ġwanni 12:47 jgħid jekk xi ħadd jisma' kliemi, araw x'importanza tremenda qed jagħti Ġesu għal kliemu stess. Jekk xi ħadd jisma' kliemi u ma jemminx, ma nagħmilx ħaq minnu. Ma niġġudikax. Għax ma ġejtx biex nagħmel ġudizzju mid-dinja, imma ġejt biex insalva d-dinja. Dinja verità li Ġesu se jgħidha dakinhar. Fl-ewwel miġġija tiegħu Ġesu ġie biex isalva l-bnedmin. Fit-tieni miġġija tiegħu ġej biex jikkundanna l-bnedmin u biex jiġbor fih danu l-arusa tiegħu, ċoħe dawk kollha illi ħarsu lejh għal ħajja eterna. Min huwa rrabni u ma jilqax kliemi għandu wieħed li jagħmel ġudizzju minnu il-kliem li jiena qed dan jagħmel ħaq minnu fl-aħħar jum. X'jiddetermina l-individwu jidħolx fil-glura tal-ġenna jew ikunx mitfuħ fil-kastik etern hija l-kelma ta' Kristu. Il-kelma ħajja tiegħu. Għalhekk l-awtur jgħidilna li l-kelma tikxef il-kundizzjoni ġewwiena tagħna. Rridu allura niffaċċjawha. Ma nistgħux nieħdu l-fidi tagħna, il-mixja tagħna ma' Kristu b'leġġerezza. ċertu happy go lucky. Bħalli kieku ma qed jiġri xejn. Ħajjitna mhijiex logħba. Ħajjitna mhijiex ċajta. Il-konsegwenzi huma tremendi għall-eternità. U Alla fimħabtu jridna nassiguraw ruħna, mhux naħseb, mhux forsi, imma nkunu ċertissimi, b'konfidenza qaddisa u fiduċja f'Ġesu waħdu, illi aħna ninsabu fuq in-naħa t'Alla, aktar minn konkwistaturi permezz ta' dak li ħabna. Allura il-kelma tiegħu rridu niffaċċjawha, rridu nilqawha biġġarna. Xi wħud jirroftawha, xi wħud iwarbuha, xi wħud forsi jibdew jaqrawha, jisimgħuha, jitlu dik l-esperjenza fejn għandhom il-Vanġelu imxandal lilhom, però l-awtur diġà afżana illi l-lut li ħarġu mill-Eġittu fi żmien Mosè. Mhux kollha ħarġu taħt it-tmexxija tiegħu, frattant min daħal minnhom fl-art imwiegħda? Ħadd minnhom. Sfaw sparpaljati fid-deżert għaliex għax m'hemmnux il-kelma t'Alla.
ma sprimewx fidi fih. U allura x'namlu bil-kelma tal-Alla hija ta' konsegwenza tremenda. Jekk Ġesu Kristu huwa ta' bilħaq is-Salvatur u jekk l-Iskrittura mqazza hija ta' bilħaq il-kelma tal-Alla, mela l-fidi tagħna ma tistax tkun sempliċement importanti. Jew iżjed importanti mħwejjeġ oħra, imma hija assolutament importanti. Għandha tagħti lewn u direzzjoni l-ħajja kollha tagħna. Hija assolutament essenzjali għalina li aħna nkunu nafu fejn aħna, fejn wasalna. B'mod personali għax Alla jafna individwalment. U Ġesu jaf min huma n-naċ tiegħu. Darba meta qed titkellem fi Ġwanni 10 ċertu nies li kienu qed jopponu għalhom imma intom m'intomx min-naċ tiegħi. Bħal mettilkom. Allura rridu naffaċċjaw għal l-kelma tal-Alla aktar u aktar meta nafu li ma nistgħux naħarbu minn Alla. Daqskemm ħuta ma tistax taħrab mill-ilma. Appena l-ħuta taħrab mill-ilma da tagħmlu għad-dannu u r-rovina tagħha nfisha. Ma nistgħux naħarbu mill-Alla. Hija naqraw pereżempju Ġona qabad il-ġifen biex imur flok Ninwe biex imur Tarsis biex jaħrab mill-preżenza tal-mulej. Min għalih fil-bluwa tiegħu, vera, allura ara kemm id-dnub huwa assurd, kemm id-dnub huwa bla sens. Met inti taġixxi kontrarju għall-kelma tal-Alla, qed tiġi provina fuq innifsek, sempliċi daqshekk. Vers 13 jgħidilna għax m'hemmx kreatura illi mhijiex manifestata qudiemu, ebda kreatura, mhux sempliċement qed jgħid għall-bnedmin, imma anke l-iċken ħaġa ħajja. Alla omniscienti, Alla li għandu kull tarif, Alla li qatt ma tgħallem xejn għax ma kellux bżonn jitgħallem, mill-eternità, Alla jaf lil kull wieħed u waħda minnha. M'hemmx liqa li mhijiex manifestata qudiemu, imma kollox huwa espost u imberraħ, jiġifieri għal Alla kollox huwa evidenti, kollox huwa ovvju għal għajnejh. Li lilu aħna rridu nagħtu kont. Eventwalment, se jasal dak il-jum meta aħna rridu nagħtu kont tagħna nfusna lil Alla kif għadna li ħajja tagħna mhix logħba. Rumani 14 Pawlu ifakkarna għal darb'oħra fejn jgħidilna vers 10. Għax aħna il-koll int jien u kulħadd. Aħna l-koll qed nidhru quddiem it-tribunal ta' Kristu. Għax hu miktub daqskemm jien ħaj jgħid il-mulej, kull irkoppa tiltawa qudiemi u kull ilsien jistqar l-Alla. Ġifieri aħna għandna x'naqsmu direttament ma' Alla għax hu għamilna. U fil-ħina tiegħu hu jrid illi qarribna lejh. Imma t-traċedja tkun jekk aħna nafu kif noqorbu lejh u nibqgħu mingħajr ma nieħdu l-pass. Għalhekk kull wieħed minna jrid jagħti kont l-Alla tiegħu innifsu. Tiegħu innifsu. Jiġifieri jiena minix ħanrispondi għalik. U int m'intix ħadd tirrispondi għal żewġek jew għal martek jew għat-tfal. Il-koll kemm aħna individwalment responsabbli tagħna nfusna. Iva rridu nieħdu ħsieb xulxin. Iva rridu nuru għoża u ninkoraġġixxu u nagħmlu u nwidbu lil xulxin u nfakru lil xulxin dwar il-miġġija glorjuża ta' Kristu, dwar il-ġudizzju li ġej. Illi għad immutu wkoll u nidhru quddiem Alla. Frattant il-ġudizzju tiegħek ikun wieħed personali. Jien rid nagħti kont tiegħi nnifsi lill-Alla. Ħsibijiet sobri u vera, ħsibijiet li daħluna għoxritna u jġelluna naħsbu u hekk għandu jkun. Għandna nirriflettu, għandna nieqfu mill-bżulija u mill-distrazzjonijiet kollha tal-ħajja u ngħid jien fejn ninsab inkwantu Alla. X'relazzjoni għandi miegħu hija relazzjoni ħajja
jew relazzjoni tal-wiċċ biex noġob il-ħaddieħor forsi. Ma' sibijiet illi juru fl-aħħar mill-aħħar id-dinjità li Alla ipoġġi fuq il-bniedem, bniedem maħluq fuq xbija tiegħu, u li Alla irid fit-taġni sakemm għadu jissejjaħ il-jum li jirbaħna lħin nifsu. U għalhekk l-awtur ikompli billi jagħtina tama. Il-kelma tagħlla tippenetra, ħadd ma ħajddiha qballa, ħadd ma ħajgħaddi b'żmien. Frattant hemm tama. U tama qawwija, u tama ċerta, u dit tama tinsab esklusivament f'Ġesu Kristu. Fih u fih waħdu. Vers 14. Mela, billi għandna sommu saċerdot kbir, sommu saċerdot high priest, huwa xi ħadd illi Alla jinkarigah biex irassaq lin-nies lejh. Aħna jien waħdi bħala midneb minix kwalifikat biex nidher quddiem Alla. Irrid xi ħadd illi jirrappreżentani, illi għamilni kapaċi. U dan il-medjatur huwa Ġesu Kristu. Matul li tralillu tista' se naraw kemm l-awtur se jiżvolġi dit-tema sabiħa, Kristu is-sommu saċerdot tagħna. Illi ġab fix-xejn is-saċerdozju aroniku, is-saċerdozju antik tat-Testament il-Qadim, u li peress li jibqa' għal dejjem ħajja għal dejjem m'għandux bżonn illi s-saċerdozju tiegħu jgħaddi għand ħaddieħor. Dan se naraw aktar quddiem, issa beda biex jippreżentah qudiemna bħala l-sommu saċerdot kbir illi diġà għadda mis-smewwiet, diġà jiġifieri miet, kien mitfun, irxoxta minn bell-imwiet skont l-iskritturi, tela fis-smewwiet biex jirrappreżentana fis-smewwiet, u hemmhekk qed jinterċidi għalina bħala l-avukat tagħna, u minn hemmhekk ukoll kif nistqarru qed nistennew ħrieġa ġej biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. Ġesu bin Alla diġà għadda mis-smewwiet, diġà huwa milquh u ankurunat minn Alla l-Missier, huwa imqiegħed fuq il-leminija tiegħu. Għandu l-awtorità divina biex jiggverna fuq il-Knisja tiegħu, biex jiggverna fuq il-kontinenti tad-dinja, biex jiggverna fuq l-univers tiegħu. Għandu ħakma ta' grazzja fuqna illi indimna u dorna lej għandu ħakma ta' qawwa fuq il-bqija tal-univers tiegħu. It-tama tagħna tinsab f'Ġesu. Il-missjoni tiegħu infatti kien illi iwaslilna leħen Alla, illi iwaslilna fl-ignoranza tagħna, fl-ignoranza spirituali tagħna. Naf li ħafna nies intelligenti f'diversi oqsma, fl-Ispanjol, fil-kimika, fl-astronomija, u nibqgħu nsemmu. Però spiritualment konna omja da stalpa. Omja, ma narawx. Inħossu, kif qal Pawlu fil-filosofi ta' Ateni, il-bniedem illi jħoss bħal dak lami illi ma jax fejn sejjer, ma jax fejn wasal. Jaf li hemm Alla, jaf imma ma jafux. Ma jafux. U allura Ġesu waslilna l-leħen Alla u daħħalna wkoll fil-preżenza qaddisa tiegħu. Xi ħaġa li Pawlu wkoll jafferma fl-ittra l-Efesin 2:18 fejdilna li permezz ta' Ġesu aħna t-tnejn Lut, ġentili, nies reliġjużi, nies mhumiex, irrispettiv x'kienet l-isfond tiegħek, it-trobbija tiegħek, in-nazzjonalità tiegħek, ma jimpurtax. Intix mara raġel ħieles, il-sir, m'għandux x'jaqsam. Ġesu bih għandna dħul bi-spirtu wieħed għand il-Missier. Kisbilna, repilna dal-aċċess quddiem Alla. U bir-raġun l-Alla nsejħulu Abba Missier, il għaliex Alla tagħna merba fiħdanu. Laqana u jwedna li ċertament ma jabbandunana qatt. Però l-awtu kif għattilkom irrid jiċċertifika, irrid iserraħ rasu illi fil-miġema li qed jikbilha u allura lilna wkoll kull wieħed u waħda minna mhux nieħbew wara xulxin. Jew sempliċement imdakkar mill-fidi ta' ħaddieħor, influenzat minnu, imma li jien. Illi nkun kapaċi ngħid bħall-Apostolu Pawlu jiena msallab ma' Kristu, jien imsallab ma' Kristu.
Madankollu ma mhux jien huwa Kristu li jgħix fija u l-ħajja li jiena ngħixha bil-fidi f'bin Alla. Li tkun kapaċi tgħid dan id-diskors onestament, sinċerament, għax taf illi Ġesu Kristu, il-medjatur, is-sommu saċerdot, għandek dan l-aċċess għal Alla. Ġesu huwa l-qassis maħtur minn Alla u allura huwa kwalifikat biex jagħmel dan. Nies oħra, fundaturi ta' diversi reliġjonijiet etniċi, ma kmandhom ħadd, ma qabadhom ħadd u tkellmu. Maomettu, Konfuċju, Lao Tse, Joseph Smith, viżibilju ta' nies illi fettlilhom jitkellmu bħalli kieku mingħand Alla, però ma kinux imqabdin minnu. Ma kinux imqabdin minnu. U jinkixfu meta għabda xejn test jinkixfu. Naseb jekk hemm reliġjon li hija numeruża fid-dinja l-Iżlam li hija bbażata fuq il-Quran. Il-Quran fih żbalji u l-aktar waħda lampanti hija fejn jafferma kemm il-darba il-Ġesu mhux vera miet fuq is-salib. U allura mhux vera qam ukoll. Meta mhux biss l-Iskrittura għandna nies li kienu preżenti dakinhar, illi xedu dan il-ħwejjeġ dwar il-ħajja, l-mewt u l-xox ta' Kristu. Imma anke awturi pagani illi kitbu dwar Ġesu ta' Nazaret jgħidu li Ġesu attwalment kien imsallab u miet. Jiġifieri il-Quran fih evidentament żbalji kbar fejn qed igiddeb is-sewwa magħruf. Għaliex? Għax l-awtur tiegħu ma kienx imqabbad minn Alla. Hawnhekk għandna wieħed Ġesu bin Alla li kien imqabbad mill-Missier. Kien ordnat mill-Missier, maħtur minnu. Mela billi għandna sommu saċerdot kbir li għaddem ismew Ġesu bin Alla, ħanżommu ferma l-istqarrija għax m'għandniex sommu saċerdot li mhuwiex kapaċi jissimpatizza mad-djufijietna. Ġesu appuntu sar bniedem bħalna u li kien Alla mill-eternità u gwali mal-Missier u mal-Ispiritu Santu fil-milja ta' żmien ħa ġisem uman bħal ta' sar bniedem bħalna f'kull sens. Ħlief il ma kienx midneb. Ħlief il qatt ma falla milli jobdi l-liġi tal-Alla f'kull aspett u f'kull dettall tagħha. Kien bniedem perfett, bniedem bħalna, b'demmu l-laħa bħalna. Li jħoss, li jgħejja, li titgħallem, li kellu li kienet taħslu, tbiddillu l-ħarqa, kiber, tgħallem, kien imur sinagoga, eċċetera. Ġesu fl-umanità tiegħu jaf u kapaċi s-simpatizza magħna. Għalfejn qed jgħidu dan diskors l-awtur tagħna. Il għaliex jaf illi aħna il-diffikultajiet tagħna, il-problemi tagħna għandhom ħabta li jixtuna lura, illi idajfuna, illi naqtu qalbna. U qed jagħmlilna kuraġġ jgħidilna Ġesu kapaċi s-simpatizza għax għadda mill-istess esperjenzi tagħna. U fil-waqt li aħna ċedejna, Ġesu żamm sota allura it-tiġrib tiegħu ħassu wisq aktar minna. Infinitament aktar minna. Aħna nirreżistu ftit u nċedu għad-dnub. Ġesu rreżistih kontinwament bla għedu. Mit-tnissil tiegħu sal-aħħar nifs qabel ma rat ruħu lill-Missier. Ġesu allura jidher fin-natura umana tagħna u jieħu ħsieb l-interessi tagħna għax hu wieħed bħalna. U l-awtur biex jagħmilha ċara imġarrab f'kollox bħalna frattant mingħajr dnub biex jagħmilha ċara li u aktar tard se jaċċenna, se jenfasizza dal-fatt li dan is-sommu saċerdot
huwa immakulat, huwa impeccabli, huwa bla dnub, huwa ġust, huwa perfett, huwa qaddis. U dan huwa propjament il-saċerdot li għandna bżonn. Saċerdot li hu nnifsu għandu l-approvazzjoni tal-Alla u nnifsu mill-missu allura fih u miegħu aħna wkoll nkunu kapaċi nersqu quddiem il-missier. Mela, il-qassis il-kbir tagħna kapaċi simpatizza magħna għax jaf xiġifieri tirreżisti t-tentazzjoni l-awtu qed jgħidilna mela jekk għandkom it-tentazzjoni li terġgħu forsi lura fil-soċjetà, araw il-każ tagħna. Aħna qegħdin immorru kontra l-kurrent, vera? Kontra l-kurrent. Il-poplu tagħna huwa poplu materjalista, hemm element minnu li huwa reliġjuż, tajjeb, però aħna ftit perċentwal żgħir. U din inħossuha, li jridu morru kontra l-kurrent, hekk kienu qegħdin inħossu dawn l-Ebrej tal-antik. U ma rridux naqgħu fl-istess żball tagħhom. L-awtur kitbilhom biex jgħidilhom isma' irreżistu għax Ġesu li huwa l-ħajja tagħna, li huwa s-Salvatur tagħna, irreżista u bih u miegħu kapaċi wkoll nirreżistu aħna. Ġesu fuq kollox għandu il-kwalità tal-ħniena jaf iħen. Huwa l-ħniena divina murija lilna. Kif urijilna? Urijilna fil-diversità ta' mirakli meta fejja il-matuba, l-omja, torox, mara vistuża, vistuża, ta' lura l-bina. Ma jfissirx li l-darba għamila dakinhar se jkompli għamila matul iż-żminijiet. Ġesu rrid jurina x'tip ta' Salvaturu. Meta ra l-ġmiegħ tan-nies mifnija se jħosshom ħażin, kienu ilhom isegwuh u ma rridx jibgħathom id-dar sajmin. Immultiplika l-ħobs biex jitmaħħom. Imma mbagħad qalilhom li hu kapaċi jagħtihom ħobs aħjar mill-ħobs tal-ħmira u tal-taxxejr. Huwa Salvatur perfett, Salvatur li ħen identifikat magħna fl-umanità tagħna li issa qiegħed jirrappreżentana fis-smewwiet sabiex jiggarantixxi li bħalma hu daħal fis-smewwiet aħna wkoll naslu fid-destinazzjoni tagħna. La darba Alla jridna nkunu salvati, nistgħu nkunu salvati. La darba Alla jridna, walla ċertament iridna nkunu salvati, nistgħu. U nistgħu biss permezz ta' Ġesu Kristu. L-uniku wieħed illi Alla qabbat u ħatar biex jamanċipana mid-dnub. Bin il-bniedem, Ġesu qal meta kien fid-dar ta' Zakkew, bin il-bniedem ġie biex isalva, biex ifittex u jsalva dak li ntilef. Ħadd iktar. Fatti hu stess jgħid li dawk kollha ġew qablu huma ħallelin u briganti. In-nax tiegħi ma jisimgħuhomx. Jien wara tajjeb. Ġesu wkoll kapaċi isalvana, vers 16, ħaners u mela bil-konfidenza l-tron tal-grazzja. Dawn in-nies ħutna fl-antik kienu bdew jitgerxu, kienu bdew ikunu timidi, ma jafux għandhom xi dritt li jersqu lejn Alla, it-tron ta' ġudizzju tiegħu, it-tron sovran tiegħu, it-tron suprem fuq l-univers kollu. U allura ħabtu bħalli kieku mija fi kuna ġew morru lura fejn konna komdi, konna mill-qwa, konna aċċettati min-nies, ma konniex dal-problemi tal-lum li għandna. U l-awtur fakkarhom. Ġesu kapaċi jressaqna. Għamil x'importani x'jgħidu n-nies fuqi. X'importani x'jgħidu n-nies fuqi. Jew x'tikketta jagħtuni, jew x'tajjir nirċievi minn għandhom, jew x'kommendazzjoni nirċievi minn għandhom. X'importani? Li importani u għalli jiena jkolli l-approvazzjoni tal-Alla. Dak għalli jħolli jorbot. U Ġesu kapaċi jressaqna lejn tron mhux ta' ġudizzju. Meta nsemmu l-kolma tron mill-ewwel ġiena ġudizzju. Hemm imħallef, hemm sultan fuq, hemm xi ħadd kbir, mhux se jirnexxieli neħlisha.
imma sar tron ta' grazzja. Tron ta' ma jixraqlix, imma bi Kristu għandi l-ħila, bi Kristu għandi l-konfidenza nersaq sabiex nirċievu ħniena u nsibu grazzja għall-għajnuna tagħna fi żmien opportun. Meta huwa żmien bħalissa. Mingħajr il-medjazzjoni ta' Kristu aħna naqgħu. Ma nkomplux, mingħajr ma tistgħu tagħmlu xejn qal Ġwanni 15:5. Ibqgħu fija u jiena fikom. Dinja, dan bħal il-kuntratt li Alla daħħalna fih. Il-patt illi hu estenda lu nnifsu lejna aħna rridu nirrispondu skont il-grazzja tiegħu. Ġesu ġab l-Alla għand il-bnedmin u kapaċi ġib il-bnedmin għand Alla. Mela ħanżommu sħiħ l-istqarrija tal-fidi tagħna. Da kollu l-awtur jgħidulna biex jagħmel dal-punt fl-aħħar. Ħanżommu sħiħ l-istqarrija tal-fidi tagħna. Mhuwiex lok li nivvaċċillaw, li niddubitaw, li noqogħdu bsiqlaw u bsiqlin fid-dinja u fil-saltna talla. Sibu postkom, qed jgħidilna. Sibu postkom mingħajr eżitazzjoni, mingħajr titubanza. Wieħed titubanti illum mat u għada mod ieħor għax ir-riħ minn Majstral mar Grigal u allura jdur mar-riħ. L-awtoret jgħidilna kunu sod, kunu stabiliti ma għandkomx għalfejn tkunu bejn ħaltejn. Għaliex? Għax Alla wera l-approvazzjoni fuq ibnu Ġesu għajmu bell-imwiet u għedu fuq l-leminja tiegħu fl-ora smewiet. Hawnhekk li ċentrata li tinġabar il-fidi kollha tagħna. Għandna wieħed illi kapaċi iwassalna fejn għandna naslu. Aktar tard l-awtur jerġa' jagħmel eżortazzjoni oħra, teġġiġa oħra, jerġa' aktar dettaljata. Fejdinna mela l-aħwa la darba għandna l-konfidenza biex nitlu fil-qaddisin bid-dem ta' Ġesu. Fejn dari fit-tabernaklu ta' funtu kellu l-bitħa ta' barra mbagħad il-post qaddis u l-qaddis tal-qaddisin fejn is-sommu saċerdot il-high priest biss ki jidħol darba fis-sena bid-dem fil-Jom Kippur. Il-festa, issa il-poplu kollu tal-Alla għandu aċċess biex jidħol fil-preżenza tal-Alla. Għandna l-konfidenza b'Ġesu biex nitlu fil-qaddisin bid-dem Ġesu bit-triq ġdida u ħajja illi inawgura għalina mill-portiera. Il-portiera mal-mewt ta' Kristu xiġrara, iċċartet minn fuq sisfel, Alla ċarrata. Alla biex jurina l-fejn qabel kollox kien out of bounds. Ma tistax tersaq lejn Alla. Allura għaddej sint midneb. Issa dik il-portiera infetħet. Dik il-portiera kienet tissinifika il-sakrifiċ ta' Kristu mislub fuq is-salib. U la darba għandna saċerdot kbir fuq id-dar tal-Alla ħaners u b'qalb sinċira bl-assigurazzjoni sieħa tal-fidi. Dan huwa l-ideal illi kapaċi nilħuh, illi nkunu qalbna trasparenti qudiem Alla, miftuħa qudiem Alla, ma nix naħbu quddiemu u nersqu bl-assigurazzjoni sieħa tal-fidi meta aħna nilqgħu l-weda tal-Alla. Illi min jemmen fija ja Ġesu għandu l-ħajja ta' dejjem. Mi jiġi għandi jien ma nkaċċiex il-barra. Huma wedit stupendi. Aqbadhom, għex bihom, huma ħajtek. Ma se għala anke fil-antik, fil-xuħitu, meta il-poplu Izraelita għalilhom impoġġu qudiemkom is-saħta u l-barka, il-mewt u l-ħajja. Għażlu l-ħajja biex tgħixu. Dan huwa l-punt kollu tal-awtur tagħna. Għażlu l-ħajja. Alla poġġiha d-dispożizzjoni ta' qed jagħtihilna. Qotja b'xejn. Il-ħlas tad-dnub u l-mewt. Imma l-qotja Alla. Hija l-ħajja ta' dejjem permezz ta' Sidna Ġesu Kristu. Allura l-awtur bir-raġun b'appelli mġedda u ilu jagħmilhom issa minn kapitlu 2 u ħajibqa' jagħmilhom. Twissijiet ripetuti fejn bażikament qed jgħidilna tibqax ikkakmat fejn int, tibqax imwaħħal. Imxu l-qudiem, għaddi l-qudiem.
3 applikazzjonijiet fil-qosor. Jekk inti għadek mitluf u taf li għadek mitluf. Taf li għadek mitluf. Mhux miegħi jew ma' ħadd ieħor tiddilja jew tittratta, Malla tittratta. Ġesu qal jekk xi ħadd għandu laċ ħajġi għandi u jixrob. Aħna ma nippużawx bħala medjaturi. Maħniex medjaturi. Ma nistax nieħdu kantala int trid tmur. Jekk xi ħadd għandu laċ ħajġi għandu jixrob. Il-Bibja tagħla jekk xi ħadd għandu laċ ħajjiġi u jieħu mill-ilma ta' ħajja b'xejn. Jekk tinsab allura fi stat ta' telfien, għaddi għal stat ta' fidwa u salvazzjoni hija possibbli. Hija possibbli. Umanament ma kienx possibbli. Ġesu qal daqs kemm ħafif li ġemel jgħaddi minn ras tal-abra. Ma nistgħux ninsalvaw lil nafus, ma nistgħux indaħlu lil nafusna fis-saltna tagħna. Imma Alla kapaċi jdaħħalna bil-grazzja tiegħu. U allura kull skuża hija ridikola. Kull Alla qed jirrakjiedi minna fidi. Fiduċja f'ibnu. Fiduċja f'ibnu. U dik l-istess fidi hija għotja tajba minn għand Alla. Itlob ilu jekk inti taf li kemm inni nisma' dal-ħwejjeġ u naf li huma tajbin u naf li huma sbieħ u naf li għoddu għali, però għadni barra. Itolbu lil Alla. Itolbu. Għatini l-indiema, għatini illi jiena ndur lejk. Dawwarni. U jina ndur. Minar fid impossibli toġbu, għax min jersaq li Alla jħetiċ jemmel li Alla jeżisti u li jipremja lil dawk illi jfittxuh sewwa. Tibqax passiv allura, tibqax bħalli kieku ma jiġri xejn. It-tieni ħaġa, jekk inti Kristjan immatur u dubjuż, taf li inti Kristjan, però taf li forsi iżżerzaqt lura, irkadejt. Kien hemm dak ir-regress spiritwali, kif kienu qegħdin isofru xi wħud minn dawn l-Ebrej. Illi marru lura. Aħna ngħidu marru lura bħal granċ, flok m'għaddew l-qudiem għamlu progress. U taf li mort lura. Għax tiftakar f'jiem aħjar minn hekk. Fittex is-saħħaħ. Fittex is-saħħaħ. Ebrej 12 vers 12 jgħidilna. Għalhekk erfgħu il-fuq l'idejn merħija u l-rkobtejn imreda u għamlu modijiet dritti għal rijlejkom biex it-tzobb ma jitwarrabx mit-triq iżda ħalluh aktarx ifieq. Hemm fejqan, hemm restawrazzjoni. Pietru ma fallix, Ġesu ma rifittxu, u stess ma rifittxu. U konvinċieħ dik il-mistoqsija tripla. X'mun bin Ġwanni, tħobbni aktar minn dawn. U Pietru fl-aħħar infaqamu li qallu li tħaf noħobbok. Ġifieri jekk inti mort lura, m'għandekx għalfejn tibqa' hemmhekk. David huwa eżempju klassiku ieħor. Għamel l-arru każijiet. U frattant bl-indiema tiegħu Alla wasal għaddanu bnida mal-qalbi għal Alla. Bnida mal-qalbi. Alla jridna nsibu il-mistrieħ tagħna f'ibnu Ġesu Kristu. It-tielet punt, jekk inti Kristjan u għandek konfidenza qaddisa u għandek assigurazzjoni, żomma, titlifiex għax dik hija t-twieqa tal-ġenna minn issa. Alla qed jagħtik li dduq mill-benna tal-ġenna minn issa. Aktar u aktar għandna nkunu assigurati. Issa l-fidi l-assigurazzjoni tal-ħwejjeġ it-tamati, il-prova tal-affarijiet li ma narawx. Jekk għandek dit tip ta' fidi, qis illi tmantnija, titmaħħa bil-kelma. Il-għaliex il-fidi ħatkun il-sors ta' kull ħaġa oħra tal-imħabba tiegħek, tat-tama tiegħek, tal-paċenzja, tat-tjieba, tal-manswetudni, tal-umiltà, ta' kull ħaġa tajba illi tista' tagħmel bl-għajnuna tal-Ispiritu Santu. U allura l-aħwa. L-awtur qed jgħidilna li miegħu lilu rridu nagħtu kont aħna lilu rridu nagħtu kont. Inevitabilment riesa ġurnata b'ġurnata u ma niddejqux nitkellmu hekk aħna. Għax aħna nies realistiċi. Maħniex dak it-tip li ndaħlu rasna fir-ramel bħalli kif qed jiġri xejn. Jew mmorru narqu l-ansjetajiet tagħna billi noqogħdu nixorbu l-alkoħol. Jew mmorru niddevertu.
divertiment ċertu penijiet ta' rilassament impostom, bla dubju. Imma l-Kristjan aktar minn kollox huwa bniedem realistiku. Mhux jgħix fil-ħolm, mhux jgħix f'xi utopja tal-immaġinazzjoni tiegħu, imma jaf x'inhuma l-stakes. Jaf x'inhuma l-stakes. And the stakes are high. The stakes are high. Għaliex din il-ħajja hija sempliċement l-għadba għall-eternità. Ma x'tip ta' eternità se tkun? X'se jkun l-eżitu? X'se jkun l-eżitu? Meta Ġwanni jgħid li rajt is-sema Rivelazzjoni 20 vers 12. Rajt il-mejtin kbar u żgħar weqfin quddiem Alla. Immaġinaw tax-xenarju. L-umanità kollha kemm hi. Il-kbar u żgħar weqfin quddiem Alla u nfetħu l-kodba u nfetħ ktib ieħor li huwa l-ktib tal-ħajja. U sar ġudizzju mill-mejtin fuq dak il-ħwejjeġ li kienu miktubin fil-kodba skont l-emejl tagħhom. Għaliex l-emejl tagħna juru minn aħna. L-emejl tagħna juru għandniex vera fidi fi Kristi jew le. Fuq li ma naħaseb tkun dakinhar. Irid nkun koraġġjuż li dik insaqsija lil innifsi. U nsaqsija kull filgħodu lil nnifsi. U ma nieħu xejn for granted, u ma nieħu xejn irħis, u ma nieħu xejn b'mod ċajtier. Għax din ħajjitna. Din ħajjitna. Ħankunu assigurati li bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu meta nidru quddiem Alla. Alla jgħidilna idħol fid-dar. Jalla din ikun id-destin ta' kull wieħed waħda minnha. Itolbu għal qraba tagħkom, għal ħbieb tagħkom. Fittxu irbħuhom, aħtfuhom in-nar. Sabiex il-fuħrija l-Alla tkun ta' bilħaq kbira.